Meta kienet jiġi intervistat fil-programm V fuq 1 minn Jackie Merċieqa 2 filgħodu fil-bidu tal-aħħar ġimgħa tal-kampanja elettorali, il-mexxej Laburista Joseph Muscat tkellem dwar l-eluf ta' votanti li għadhom ma ġabrux id-dokument tal-vot tagħhom. Fil-waqt li jirrikonoxxa li dawn il-persuni qed jibagħtu messaġġ, Joseph Muscat qal li l-messaġġ ikun iktar ċar u b'saħħtu favur il-bidla jekk dawn jiġbru d-dokument tal-vot tagħhom u nhar is-Sibt imorru jivvutaw. Li jkun sinjal ferm iktar b'saħħtu lil dawk li ilhom jgħaddu minn fuqek għal dawn is-snin kollha li tgħid isma' mela jien ħanaqbad ħaniġbor il-vot u ħammur nivvota u ħanivvota għal bidla dak huwa l-aħjar mod ta' kif titwassal il-messaġġ. Il-mexxej Laburista spjega li l-għodda prinċipali għal bidla fil-pajjiż hija vot lil kandidati kollha tal-Partit Laburista. Qal li dawn l-aħħar ġranet tal-kampanja elettorali għandhom ikunu jiem ta' riflessjoni illi fihom iċ-ċittadini jaħsbu fuq liema direzzjoni għandu jieħu l-pajjiż fil-5 snin li ġejjin. Kull vot tkun waqt ta' riflessjoni. Waqt ta' riflessjoni li anka taħseb il-persuni li trid li l-aħjar jirrappreżentaw, li anka meta tiddeċidi li ma partit l-aħjar jirrappreżentak tara min għandu l-aqwa potenzjal illi jagħti l-aqwa kontribut biex il-pajjiż jimxi l-qoddim. Allura ma tistax tkun sempliċement espressjoni ta' numri. Fl-aħħar mill-aħħar hija kwistjoni numerika, imma hija kwistjoni ta' riflessjoni ta' messaġġ li l-poplu ikun qiegħed jgħaddi. Joseph Muscat kompla jgħid li l-poplu m'għandux jivvota lill-Partit Laburista li xiddejjaq minn ħaddieħor, iżda għaliex jemmen verament li l-moviment li jinbena madwaru għandu l-aħjar roadmap għal pajjiżna. Dwar l-edukazzjoni, il-mexxej Laburista qal li gvern ġdid irid iħeġġeġ aktar studenti biex jibqgħu jistudjaw, anke jekk fl-ewwel sforz tagħhom ikunu fallew. Qal li l-eħfef deċiżjoni għal dawn l-istudenti tkun li abbandunaw l-istudji għal kollox. Iżda huwa ma jaqbilx ma' dan. Jien imma bħala ġenitur u bħala policy maker nixtieq li dik tkun l-aħħar deċiżjoni li jieħdu dawn it-tfajliet u dawn il-ġuventur, għax l-iktar deċiżjoni tqila li tgħid ħanerġa' nipprova. Joseph Muscat qal li gvern ġdid irid jagħti kuraġġ lil dawn l-istudenti u dan billi jerġa' jagħtihom l-istipendju meta jirrepetu sena. Il-mexxej Laburista akkuża lill-gvern li falla f'dawk li huma għaqal u kontabilità b'mod partikolari biż-żieda tal-500 € fil-ġimgħa. Saħaq li l-għaqal fit-tmexxija jitlob li l-membri parlamentari jitħallsu biss jekk jattendu għas-seduti parlamentari u li fil-leġislatura li jmiss ma jingħataw l-ebda żiediet. Jien qiegħed iwieqed sitwazzjoni fejn in-nies illi ħajkunu qegħdin imexxu u b'dan bin-nies ma nifhimx biss il-Ministri u s-Segretarji Parlamentari nifhem il-parlamentari kollha ħajkollhom l-enerġija. Alright, ġifieri għandna l-enerġija, għandna l-ħeġġa, għandna r-rieda, għandna l-kapaċità. Joseph Muscat iddikjara li jinsab kburi bil-kampanja pożittiva illi mexxa l-Partit Laburista f'dawn l-aħħar 9 ġimgħat.